Kif it-tnejn filgħodu l-Università fetħet il-bibien tagħha l-sena akademika ġdida tħabbar illi b'kollox huma 4300 dawk li għalihom din hija l-ewwel ġurnata tagħhom bħala studenti universitarji. Minn dawn 3000 huma Maltini li għażlu li jistudjaw fl-Università Maltija u xejn inqas minn 60% tal-istudenti l-ġodda huma nisa. Madwar 1300 student huma individwi mhux Maltin li ġejjin minn 123 pajjiż differenti. One News żar il-kampus tal-Università tal-Qroq waqt lek imsejħa Freshers Week, ġimgħa fil-bidu ta' kull sena universitarja li fiha jsir programm ta' attivitajiet maħsubin biex jagħtu merħba lill-istudenti l-ġodda tal-ewwel sena. Hemmhekk tkellimna ma' numru ta' studenti universitarji. L-atmosfera hija pjuttost kif qed ngħid fuq tagħha, onestament, persi l-ewwel sena tiegħi wkoll hawnhekk fl-Università eċitat ħafna għaliha. Ma nafx, pjuttost looking forward għal dal-snin li ġejjin. Minħossni vera eċitata, ovvjament din hija xi ħaġa kbira u xi ħaġa ġdida, tidher kemm hi xi ħaġa kbira ovvjament hawn ħafna ġen u vera eċitata biex nibda din il-ġerni ġdida tiegħi. Le, hija feeling inkredibbli, ambjent ta' vera u ambjent vera enerġetika u ċitat li jiena fresher, ġifieri l-ewwel sena tiegħi u ħanibda bis-sewwa jiġifieri. Alright, tajjeb ħafna, jien nista' nibda t-tielet sena tiegħi fl-engineering. Għaddejjin sew għandna kif naslu, vera u nies, vera u ħajja, hawn sabiħ ħafna. Yes, it's my first time. It's really different from my country. I'm an Erasmus student from Italy, and I will stay here 5 months. It's really exciting, really different, a lot of people, everything's new, and it's a small country, but really big to explore. ċetata ħafna, jien għadni first year student għal pharmacy, u it's very exciting and overwhelming, and I'm very looking forward. Din hija l-ewwel sena tiegħi l-università, eċitata ħafna, però ħerqana biex ovvjament nibda l-avventura u naraw fejn toħodna. Hija esperjenza sabiħa li terġa' tingħaqad lura ma' sħabek, terġa' lura fil-klassi mal-għalliema, ġifieri mal-lecturers, hija xi ħaġa illi konna neqsin minna fi żmien il-Covid, ġifieri rġajna back to normal, li hija xi ħaġa sabiħa. U ovvjament nerġgħu nibdew ir-rutina normali għaliex wara sajf ovvjament nieħdu gost għax kellna naqra holidays, nerġgħu allura għal-lectures u għall-istudju. Oħrajn kienu qed iduru ma' stands ta' għaqdiet li jorganizzaw ruhom biex ħajru lill-istudenti jissieħbu magħhom jew ta' entitajiet volontari u anke kummerċjali li joffru servizzi u prodotti differenti mfasslin għal benefiċċju tal-istudenti. Il-President tal-Kunsill tal-Istudenti Universitarji Aleksandra Galjone qalet li din il-ġimgħa hija ġimgħa fejn l-istudenti jistgħu jissieħbu ma' entitajiet volontarji filwaqt li jtgħallmu fuq bosta affarijiet. Hemm numru ta' kumpaniji differenti li qed joffru bosta opportunitajiet tal-istudenti kif ukoll hemm l-student organizations hawnhekk din il-librerija fejn l-istudenti jistgħu jissieħbu u jieħdu pass u fl-attiviżmu studentesk. Min-naħa tiegħu ir-rettur tal-Università ta' Malta l-Professur Alfred Vella spjega li l-għan ta' din il-ġimgħa huwa li l-istudenti ħejju ruhom għal sena skolastika ġdida. Dawk li għadhom deħlin hija din il-ġimgħa l-ewwel interazzjoni tagħhom hawnhekk. Allura naturalment jiridu jiġu jaraw il-post u jiskopru fejn jiridu jmorru għal lectures li jkollhom min huma l-istudenti li se jkunu qegħdin jinteraġixxu magħhom u anki il-lecturers, il-letturi. Min barra l-Università taw bidu għas-sena akademika l-ġdida tagħhom ukoll istituzzjonijiet post-sekondarji oħrajn, fosthom il-Kulleġġ għall-Arti, Xjenza u Teknoloġija l-MCAST u l-Istitut għall-Istudji Turistiċi l-ITS. Wara iċ-ċerimonja tal-ftuħ tas-sena akademika l-ġdida, l-MCAST ħabbar li din is-sena irċieva aktar minn 3800 applikazzjoni mingħand studenti prospettivi wara żewġ sejħiet li jagħmel. Dan ifisser żieda sostanzjali ta' 17% meta mqabbel mas-sena l-oħra. It-tielet u l-aħħar sejħa l-applikazzjonijiet tiftaħ nhar l-erbgħa. Il-numru ta' studenti internazzjonali li applikaw għal korsijiet tal-MCAST żdiedu għal 1606 li ġejjin minn kważi 90 pajjiż differenti. Għal-ċerimonja tal-ftuħ tas-sena akademika l-ġdida kemm tal-Università kif ukoll tal-MCAST attenda l-Ministru għall-Edukazzjoni
Clifton Grima. Din is-sena akademika fetħet ftit wara itħabbir li l-investiment mill-gvern fl-istudenti permezz ta' stipendji u għotjiet ser jiżdied €1,000,000 għas-sena skolastika u akademika 2022-2023 meta mqabbel mas-sena skolastika u akademika li għaddiet. Bekk, l-investiment issa ser ikun qed ileħħaq €33 miljun. Għal din is-sena skolastika u akademika ser ikunu 17,000 studenti li ser igawdu minn notjiet u stipendji.